bażikament di kien hemm qattusa li tinżel f'waħda mill-kolonies fejn nitmajjen. Imma dil qattusa kienet tidħol ġoda isu farm djodar antika. Miet is-sit il-kbir u t-tfal ġast qed imorru hemm biex jagħtu l-ikel lill-kelb li qiegħed hemm li mind you rrappurtajt kemm irrappurtajt il-kelb għadu hemm. U dil-qattusa li kienet titlaq fuq il-bejt u għalaqa hemm ġew. U jiena ddejjaqt immur noqgħod narmi l-ikel isnibela biex di tiekol. One Sunday morning, on a Sunday, ftemt ma ħabibti għatlu ġibli sellun għax knajt il-missieri ma jtijulix għax li diħla l-lingwit. Taqmil da sellunek mal-ħajt, tfajt trep u dil-qattusa ovvjan qabdet. U rġajt mort bis-sellun u xin nitla jiġi l-owner. Għalli, x'qed tagħmel? Għatlu dik il-qattusa sewwejta jiena ċċippjata fuq hemm il-qattusa tiegħi mhix tiegħek m'għandekx dritt iżommem. Ħajqbad jgħajjat, ħajqbad itini, għatlu ħanċempel il-pulizija. ċempilt il-pulizija. F'dal-punt qegħdin fuq il-proprjetà tiegħu? Le. Qegħdin barra l-proprjetà tiegħu. Barra fejn nitmajjena ma għandu. Kif qed ix-xena bitu inti nieżla s-sellun? Ma tinżilt ħares. Le, biex niżilta ħabba li kint ila l-kejġ bil-qattusa til-ħabib tetlu niżilili. Ovvjament, jiena miltu trabil, mela you have to deal with me. Mux ħawaħlu lilu, il-Malti. U insomma, niżel, beda jgħajat miegħetlu ħanċempel lassa, mux problema. U jiena ħsibt li l-pulizija ħajġi u jgħidli jgħidlu le, dal-qattusa ċċipjata fuqha ħallija dik tagħha m'għandekx dritt iżomm u għax qed iżomm ma tagħmel fuq il-bejt. Imma l-pulizija ġie u ta' il-raġun lilu. Xiġifieri għamilt is-sellum mal-ħajt tiegħu, insomma xiġifieri dik il-qattusa tħalliha tmut bil-ġuħ, allura. Insomma, daħal il-pulizija, ma jindjox imbagħad il-qattusa sieħbi li kienet inniżilha reġa' poġġija hemm. Reġa' poġġija fil-kamra. Fuq il-bejt, bil-trep. Fuq il-bejt, ma fit-trep. Insomma, ġi l-pulizija b'tela, niżilha l-qattusa, għatlu rajtu li kien hemm kelb hemm ġew vera fi stat ħażin. Għalli, jiena l-qattusa tlajt. Xiġifieri, hemmhekk għandek kelb ħażin. Jekk tlajt l-qattusa u rajt ħaġa kontra liġi, suppost hija taqbes għaliha. Qed ittawwal il-sienek, bla bla bla, ħanniżel il-qattusa l-assa. Tlu iva, tlu mela ħanejdlek x'għamel, qabel ma tniżilha l-assa, ħaniċċekkja li l-qattusa qiegħda okej. Għamil li trepp fuq iċ-ċint. Daħħalt subajja ġo l-biba ta' trepp u ftaħtilha l-biba. Tlu issaqbada l-qattusa. Sadijak ħajsmaħ raġel ħejli, hemm kont. U reazzjoni tal-pulizija x'kienet allura? Ġifieri issa nitilgħu il-qorti, no problem. Kemm ilha di li ġrat? U nemminix ħafna. Taħseb li vera titla' l-qorti fuqha? Mhux titla' l-qorti. Meta rapportajt persuna x'rajtu jtajjar kelb. Rajtu jtajjar kelb, ġifieri u niżel għalija l-istess ħajtini wafqu n-nies, jibatna nixxejru u jiena mort għamilt ir-rapport li dan tajjar kelb, ħatlu n-number plate. Ma tajjar kelb incidentalment. Le, jina ħriġt fin-nofs qed ngħidu wieqaf. Dabba għaddej kieku inċidentalment waqaftu tgħidli l-modoffi x'għamilt tippenik jien naħseb, mhux toħroġ tidaj. Insomma, mort lassa minna r-rapport, għalli tipproċedi għal-qorti, għatlu iva nipproċedi għal-qorti. U tajċ kemm għajjarna Facebook dar-raġel għax speċi ta' dazzik ta' kelb, f'Malti iktar ċar. Tlajna l-qorti. Ma ġiex. Għaltinna xej, il-kas jaqa. Tajjar kelb u jena isnibela ħadd it-time off biex niġew, le l-kas jaqa. Flima qorti kontu? Olta kriminal? Mela. U blima raġuni għal? Ma xtaqsek, waqax, ma sibniħx. Ma sibtuħx. Għaw it-tifel tijaw għaw, kien hemm it-tifel tijaw. Affarijiet meta konzi. Tasalx. Tasek, ma sibniħx, ma sibtuħx. Fġieħ il-bambin. Mela issa kull darba li jgħidu li titlaq, okej. Mela, tlaqna?